Ġesu ħares lejh u ħabbu. Ġesu rridu jidħol f'relazzjoni mhux iktar mal-kmandamenti, imma rridu jidħol f'relazzjoni miegħu innifsu mal-persuna ta' Ġesu. U naħseb hawnhekk għandna sigrid kbir eżisti f'din il-kelma ta' Alla. Dan ir-raġel il-mistoqsija tiegħu tinsiex kienet kif ħaniret il-ħajja ta' dejjem. Ġesu qed jgħidlu permezz tiegħi li dan tittirċivih inti, billi tidħol f'relazzjoni miegħi. U tajjeb li din aħna eżisti nagħmluha mistoqsija. Jiena għadni persuna nisrani tal-kmandamenti, jiena nosserva l-kmandamenti għax nibża li nagħmel dnub u nitlef ruħi mur l-infern, jew jiena persuna nisrani verament għaliex aċċettajt din il-ħarsa ta' mħabba fuqi u rrid inwieġeb għal din il-ħarsa ta' mħabba. Dan il-raġel propju huwa dan illi tilef. Dan il-raġel, din il-ħarsa minkejja li Ġesu kienet ħares lejh, dan il-raġel ma jħares fajnejn Ġesu. Anzi, is-silta tgħidilna imma dan il-kliem ir-raġel qarras wiċċu telab qalbu sewda li xkellu bosta ġid. Dana iffoka eżistijaj fuq il-ġid li kellu, kemm kienet qiebsa biex iħalli dan il-ġid, mentri Ġesu dak li rridu jiffoka fuqu kien il-ħarsa ta' maħabba tiegħu. F'kelma waħda Ġesu jistiednu sabiex jidħol jagħmel esperjenza tiegħu. Esperjenza tal-imħabba tiegħu għax hija dik li se tagħmilna bħala nsara. U din nixtieq minn qalbi li aħna nirriflettu fuq eżistej bħala Knisja. Aħna x'inhu jagħmilna nsara llum? Li nosservaw il-kmandamenti? Jew illi nagħmlu esperjenza ħajja ta' Ġesu? Li nosservaw il-kmandamenti mingħajr Kristu ma jdaħħalniex fil-qalba tal-fidi nisranija, anke l-Lut kienu hekk fl-Antik Testament. Imma li nkun nisrani vera meta jiena nesperjenza lil Ġesu. Meta nagħmel esperjenza tal-imħabba tiegħu lejja b'mod personali. Jista' jkun li aħna l-mulej llum hemm bżonn inħalluh jagħmel din il-qabża fina. Hemm bżonn inħalluh li jaqlana bil-mod kif aħna konna ngħixu l-ħajja nisranija, ħalli ngħixuha b'mod iktar profond u radikali. U l-iktar profondità u radikalità ta' kif nistgħu ngħixu l-ħajja nisranija, illi billi nħallu l-imħabba ta' Ġesu tmiss il-ħajja tagħna fil-verità. Il-bniedem sakemm ma jarafx minn qalbu li hu maħbub minn Ġesu, allura ma jistax jimxi l-qudiem jifjorixxi jagħti ħajtu għal Kristu. U sfortunatament jista' jkun jeżisti li aħna ħafna mill-insara tagħna huma nsara li jafu l-kmandamenti ma jafux il-Kristu. Mhux dwaru, imma jsir jafu lilu li jagħmlu din l-esperjenza daqshekk ħajja, daqshekk sabiħa tiegħu. Però dal-Vanġilju jagħmlilna kuraġġ. Jagħmlilna kuraġġ għaliex l-inizjattiva hija ta' Ġesu. Ġesu li ħares lejh, jekk dan raġel kellu l-inizjattiva li jistaqsi, imma li jidħol f'din l-intimità ma' Kristu kienet proposta minn naħa ta' Ġesu li ħares lejh b'ħarsa ta' mħabba. Min jaf kif kienet dik il-ħarsa eżistijaj. Dik il-ħarsa ta' Ġesu għandha ċerta qawwa. Xi drabi Ġesu naraw jħares u bil-ħarsa tiegħu jagħmel ħwejjeġ kbar. Pereżempju meta Salluqa jirrakkontanna tradiment ta' Pietru, hemm minnhom Ġesu jdur u jħares lej Pietru. U Pietru jibda jibki taqsim il-qalb, x'jirrealizza li tradixxa l-mallem tiegħu. Imbagħad għandna l-Ġesu li jilmaħ minn fuq is-salib il-Madonna. Ġesu li waqt id-dbatija kapaċi jħares ukoll u jara lil ħaddieħor ma jkunx magħluq fih innifsu. U hemmhekk jagħtina l-Madonna biex tkun l-om tagħna u lin-nasa biex aħna nkunu wlieda. Ma araw din il-ħarsa tal-mulej kapaċi tagħmel. Anka f'dan ir-raġel din il-ħarsa tiegħu xtaqet li kieku tevoka din l-imħabba lejn Ġesu. Ġesu ħares lejh b'ħarsa ta' mħabba u ma jistenna xejn li jħobbu lura. U din is-silta tisti turina xem fil-qalba, fil-moħbi, wara kull vokazzjoni saċerdotali, wara kull vokazzjoni reliġjuża. Hemm din il-ħarsa ta' Kristu
li qed jistenna li aħna eżistijaj mhux niffukaw fuq il-kliem li huwa jgħidilna, imma fuq il-persuna tiegħu. Għaliex tafu x'aħna faċilment jista' jiġrilna li aħna nifukaw fuq it-talim ta' Ġesu nagħmlu minn dan it-talim ideoloġija, jekk ikun mifrut mill-esperjenza ħajja ta' Ġesu. Jekk aħna nifirdu talim ta' Kristu minn persuntu, mill-persuna tiegħu, allura jiġrilna kif xi kultant qed jiġri fl-Ewropa llum il-ġurnata anke fuq livell politiku internazzjonali fl-Ewropa. Illi rridu l-valuri li tagħna Ġesu fi żmien meta l-Ewropa kienet idik li minħabba l-fidi nisranija, imma qed nifirduh mill-persuna ta' Ġesu. U dan kien l-iżbal propju li għamel dan ir-raġel. U għalhekk ma setax iwieġeb għas-sejħa ta' Kristu. Għaliex ħares lejn il-kliem u dak il-kliem raħ demanding li jmur bih tiegħu l-affarijiet tiegħu l-għana tiegħu jagħtiha l-foqra. Ma rrealizzax li dan kien qed jagħmilha għal Ġesu. U allura ovvjament ġi biex jagħmel għażla bejn Kristu u bejn il-proposta ta' Kristu. U dana il-proposta ta' Ġesu ma jilqajx u allura jispiċċa rifjuta fl-aħħar mill-aħħar anke l-mulej Ġesu. U dan ir-raġel tafux ma kienx jtiex ħajja ħażina, Ġesu stess jiddikjara dan ir-raġel li kien jgħix il-kmandamenti. Imma mhux biżejjed. Mhux biżejjed jekk inti persuna li tgħix biss il-kmandamenti, Ġesu qed jgħidlek mhux biżejjed li tkun nisrani ifisser li tittamel mixja iktar profonda. Hemm aktar minn hekk. U f'din l-istadina li mulej jagħmel il dan ir-raġel eżistijaj, ħaġa waħda jgħidlu tonsok mela isma' mhumiex kompluti dawk li hemm. Jekk aħna naħsbu nosservaw il-kmandamenti qegħdin xi ħajja nisranija kompluta qegħdin ikunu mqarqin qed inkunu żbaljati. Jonqsok ħaġa oħra u din il-ħaġa oħra hija li tidħol f'relazzjoni miegħi ma' Ġesu. Kif rieda Ġesu din ir-relazzjoni miegħu minn dan ir-raġel partikolari? Mur bih li għandek għatih il-fqar u jkollok teżor fis-sema imbatija u imxi warajja. 4 affarijiet. Tbieħ li għandek, tatih l-fuqra ħalli jkollok teżor fis-sema, tmur għand Ġesu u timxi warajja. Jiena dawn l-4 affarijiet li Ġesu stieden eżistier dan ir-raġel. Mur bih dak li għandek. Ġesu qed jagħmel stedina għal dan ir-raġel sabiex jiġħad għal dak li għalana tiegħu. Ċertament kieku Ġesu waqaf hemmhekk kienet tkun bla sens. Mur bih li għandek u mbagħad jiġri. Imma Ġesu ma jafx hemm ikompli. Ġifri tieħ foqra u fl-aħħar tispiċċa li tiġi warajja. Ġesu l-ewwel ħaġa tgħidilna isma'. Ma tistgħux tkunu dixxipli tiegħi b'ħafna attakkamenti mal-qalb tagħkom. B'ħafna irbit fil-ħajja tagħkom. Ma tistgħux timxu warajja marbutin u anka marbutin mal-flus. Trid tkun liberu sabiex timxi wara Ġesu. F'kelma waħda xejn ma jista' jieħu post Kristu. U tittamel dan b'mod radikali, mod speċjali eżisti aħna s-saċerdoti reliġjużi. Illi rridu ngħixu din ir-radikalità li ma jkunniex din ir-rabta mal-flus, ma jkunniex li maħabba tal-flus, ma nkunux morda bix-xeħħa, ma nkunu nistċa ġenerożità u disponibilità kbira. Immur imbieħ però l-ġid tiegħi mhux biss il-ġid materjali fis-sens ta' flus. Imbieħ ġidi jista' jkun imbieħ l-opinjoni tiegħi li jiena ma nibqax marbut mal-opinjoni tiegħi jekk din qed minn Kristu. Imbieħ ġidi ġifieri jiena ma nibqax marbut mal-unuri, mal-prestiġju, mal-pożizzjoni tiegħi soċjali, ma x'jaħseb fuq ħaddieħor, ma x'idu fuq in-nies. Inkun liberu minn din kollu dan irid inbiegħu. L-imbeħġidi kollu jfisser li jiena neħħi s-sigurtajiet li jiena għandi. Is-sigurtà tiegħi f'din il-mixja biex inwieġeb għal din ħarsa ta' mħabba ta' Kristu, is-sigurtà tiegħi irid ikun Ġesu. Allura mur bih. Mur bih. Ġesu qed jistiednek li tmur tiċċaqlaq u tagħmel xi ħaġa. Għati dak li taqla l-foqra. Ma tistax timxi wara Ġesu u tinsa l-minu fqiri. Ma tistax kun qrib Ġesu li ftaqar f'Betlem u tidbiet mill-foqra li huma qrib tagħna ta' kuljum. In-nisrani li huwa mbiet mill-fqir u l-batut irid jagħmel mistoqsija kbira kif qed jgħix il-fidi nisranija tiegħu.
ma tistax timxi wara l-mulej u tinsa l-ħutek li huma fil-bżonn. Ejjew din napplikaw eżistej fiċ-ċirkustanzi tagħna. Tista' inti raġel miżżewweġ tagħmel mixja tiegħek bħala dixxiplu ta' Ġesu u tinsa l-bżonnijiet ta' martek u liedek. L-istess intom nisa miżżewġin, l-istess intom ulied. Ma tistax timxi wara l-mulej b'mod radikali u tinsa